Inselmilkom u nistedinkom għal 102 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dawn il-ġranet kienu ħafna minna li żaru ċimiteri fl-okkażjoni mhux biss tat-tifkira ta' ħutna l-mejtin nhar it-2 ta' Novembru, imma anke minħabba x-xahar sħiħ li aħna nafu niddedikawh lil ħutna l-eżies illi marru għal ħajja aħjar. U jien b'nofs ċajta dejjem ngħid iċ-ċimiterji tagħna, speċjalment dawk żgħar tal-irħula, isiru daqs li kieku salotti, kollha fjuri, xema, lampi mixawlin, verament isiru ġmiel. Imma ovvjament jiena ngħid li nnifsi isiru ġmiel mhux tant il għaliex fiċ-ċimiterji hemm l-għadam, il-fdal, il-ftit fdal ta' ħutna l-mejtin. Imma jsiru ġmiel li xanna tama sħiħa li wara l-mewt hemm ħajja, anzi hemm il-ħajja veru, il-ħajja ta' dejjem mejxa fil-milja tal-imħabba ta' Alla. Forsi dan huwa l-messaġġ tal-liturġija ta' 32 ħadd ta' matul is-sena. Il-fidi qawwija tagħna li l-Mulej Ġesu qed jerġa' jqajjem il-ġisem imsejken tagħna. Fl-isfond tal-Vanġelu hemm silta meħuda mit-tieni ktieb tal-Makkabin, l-istorja ta' seba' taħwa subien illi biex iżommu sħiħ mal-fidi tagħhom jippreferu l-martirju għaliex jemmnu li minkejja l-mewt u minkejja mewt ħarxa permezz tal-martirju hemm il-ħajja ta' dejjem. Is-Saduċej fil-Vanġelu dawn kienu membri ta' grupp reliġjuż fuq kollox magħmul mill-qassisin il-kbar u l-qassisin illi sfortunatament ma kinux jemmnu fil-qawmien korporali, fil-qawmien tal-ġisem minn bejn l-imwiet, illi iġarbu lil Ġesu billi jġibulu każ estrem, mibni fuq lekk imsejħa liġi tal-levirat. Jekk seba' taħwa jiżżewġu l-istess mara, din ta' min tkun fil-qawmien minn bejn l-imwiet, jekk hemm ovvjament għas-Saduċej qawmien minn bejn l-imwiet. Ġesu jieħu l-okkażjoni biex jgħaddi żewġ veritajiet importanti. L-ewwel nett li hemm il-ħajja ta' dejjem fejn inkunu bħall-anġli t'Alla, fejn ngħixu għal dejjem fl-imħabba t'Alla, fejn mhuwiex meħtieġ intawlu ħajjitna fit-tnissil tal-ulied fejn m'hemmx żwieġ u lanqas li niżżewġu. U t-tieni ħaġa, Ġesu ifakkarna li anke l-Iskrittura fil-bidu bikri tagħha fil-ktieb tal-Ġenesi tfakkarna li Alla mhuwiex Alla tal-mejtin imma Alla tal-ħajjin. L-għaqda tagħna m'Alla fil-preżent ma titkissirx bil-passaġġ tal-mewt. Anzi, issib il-milja tagħha. Kattar fina Mulej il-fidi fik, qawmien u ħajja tagħna. Il-Mulej jagħtikom is-sliem u nsellmilkom minn qalbi.